Meta min suppost joħloq l-istrutturi kun dak stess li kritikom, inkunu qed nimxu fi preċipizzju, jiġifieri f'xifer tardum. Hekk ikkummenta l-professur Andrew Azzopardi, id-dekan tal-Fakultà tal-Benesseri Soċjali fl-Università ta' Malta, meta waqt il-programm NetLive spjega kif sfortunatament fl-aħħar jiem rajna sitwazzjonijiet simili fejn politiċi iddubitaw mid-deċiżjonijiet li jieħdu l-istituzzjonijiet u kienet jirreaġixxi għall-attakk li l-web tal-Grupp Parlamentari Laburista Glenn Bedingfield għamel din il-ġimgħa fil-Parlament fil-konfront tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Perkwiżizzjoni tal-Pulizija illi tqajjem aktar mistoqsijiet milli issib ir-risposti. Mill-mod ta' kif issejħed din il-perkwiżizzjoni sal-ħin li fih marru il-Pulizija iħabtu mal-bib ta' familja fil-bidu tal-ġurnata fis-7 ta' filgħodu. Meta inti għandek l-istrutturi li nibdew, in-nies li qegħdin joħolquhom l-istrutturi, tajjeb qegħdin jikkritikawhom, qegħdin nimxu fi preċipizzju. Iżda l-Andrew Azzopardi l-aġir tal-web laburista kien pantomima sħiħa għax jekk li ssir tfittxija lil xi persuna partikolari issir kwistjoni nazzjonali, l-istituzzjonijiet se jkollhom problema biex joperaw. Intervistat minn Robert Cremona u kompla li bħala ċittadini għandu jkollna l-komfort tal-istituzzjonijiet u li dawn jitħallew jaħdmu, għax dawn għandhom iservu ta' qafas biex ikun hawn il-ġustizzja fil-pajjiż. Minnaħa l-oħra kompla il-politiċi għandhom jaħdmu biex jgħinu lil minu fil-bżonn, dan anke fid-dawl tal-isfidi soċjali li qed jiffaċċjaw il-Maltin u l-Awċin fost l-oħrajn kawża tal-pandemija u anke tal-pjaga tal-għoli tal-ħajja. Fil-waqt li staqsa għaliex qed nagħmlu hekk lil pajjiżna, Andrew Azzopardi tenna li jekk nibqgħu sejrin hekk se jispiċċa jikkollassa kollox. Tal-pajjiż ma jistax jagħmel hekk, ma jistax jaħdem hekk. Id-define line hija li se jkollna kollass u jissortja lilu nnifsu billi jħalli. Il-Pulizija taħdem, il-Kummissarju jaħdem, l-Armata taħdem, l-NEO jaħdmu, l-Ombudsman jaħdem. Ħalli min għandu ħallas u jwieġeb għalli li jagħmel u jwieġeb. Imma nifokaw fuq dak li huwa bżonn już. U f'messaġġ ta' kundanna għal dawn id-diversi każi ta' allegata korruzzjoni u qal li kull meta qed nintilfu nsegwu dawn il-każi inkunu qed nitilfu l-fokus tagħna minn dak li pajjiżna u ċ-ċittadini tiegħu verament għandhom bżonn.